Il-grupp mużikali Skalt jirrappreżenta tlaqqih sabiħ ta' strumenti akustiċi u elettroniċi mal-lingwa Maltija. Fir-rokna li jmiss niltaqgħu ma' Skalt sabiex nitkixfu aktar dwar il-mużika u l-lirika tagħhom. Għaddisini ħalsu l-ikla kull jum memx fuq il-bankijiet tal-pjazza l-bira. Nażu l-nikbu bil-Malti għax naħsbu bil-Malti, nitkellmu normali bil-Malti, l-sin li tagħtek ommok dejjem jibqgħu, ġifieri. Tiġi naturali ħafna li nesprimu ruħna bil-Malti. Aħna il-ħamsa l-aħna nagħtu li nistgħu fil-proċess tal-kitba, kemm esperjenzi personali, kemm nispiraw ġiri ruħna mill-mużika. Il-biċċa kbira tal-mużika tagħna jiktibha Aaron li huwa il-kantant. U biss kollha kemm aħna nagħtu dik ix-xi ħaġa tagħna. Eżempju, Simon li il-baxx darba ġabilna biċċa xogħol, ġie inspirat mill-biċċa xogħol ta' Lucio Dalla fejn min jeddu għamel traduzzjoni ta' Pjazza Grande u l-ġurnata hija diska ġemma Pjazza Kbira fir-repertorju tagħna fejn għandna traduzzjoni u interpretazzjoni mużikali fl-istil tagħna fejn imbagħad il-mużika għaddet tagħha iktar Ġeżmar li huwa il-kitarrist fejn huwa mgħallem iktar fuq l-istil tal-għana fejn tagħni wkoll dik barra l-lirika traduzzjoni bil-lirika Maltija u kol tagħni l-għana Maltija f'stil lament tal-għana. U bagħad hemm ukoll jiena nħobb nikteb il-poeżiji. Jiena nikteb xi poeżija fejn imbagħad ngħaddiha l-Aaron biex forsi jirranġa iktar l-aċċenti iktar tajbin għall-kant biex bħala ritmu tkun iktar adattata u nagħtu l-xulxin l-ideat li jkollna. Wassalli meta narrex ġewwa ħsiebek Iżib li kiber ma' żożitek f'Ruma U kif issirtu fid-taħdid ma' ħbiebek Meta l-artek rajt bilan maħkuma Il-mużika bil-Malti tintlaqa' tajjeb għax dak li jkun meta jismagħha jifhem il-lingwa tiegħu iktar faċli jifhem il-lingwa tiegħek u tista' tirrelata forsi iktar. L-unika problema forsi ħafna min jikteb bil-Malti jsib fejn jidħol id-daqq fuq il-medja, fuq ir-radjus speċjalment. Għaw nuqqas, jew inkella forsi ma jkunux daqshekk il-kummerċjali, diska ma tkunx forsi daqshekk tal-widna, allura tiddaq inqas. Aħna bħalissa diski mużika daqshekk fuq l-istazzjoni tar-radju hekk qatt m'għandniex għax għadna nistennew li noħorġu l-album u maxilu fuq l-iskaffa imħabba l-pandemija ma stajniex noħorġuh. Fih l-album hemm xogħol hemm 3 snin ħidma li saret bis-sapport ta' Festivals Malta fejn aħna f'dan il-proġett tagħna fejn ukoll qed nippromovu daqsxejn l-għana Maltija b'tomba daqsxejn iktar kontemporanja, forsi nistgħu ngħidu hekk. U hemm stili differenti ħafna, ġifieri tisma' diska tinsa l-oħra biex m'hemmx kontinwazzjoni, kull diska hija stil għaliha. Allura huwa varjat ħafna tal-album. Jekk ma jinqala xejn
invarawh iktar tard din is-sena. Jed nara l-mumji jimxu fuq il-qabar tagħhom stess, midjunin lil Kristu sidhom jitolbulu għas-suċċess u fost id-dmuħ li nixxew ommhom ħassew aksa l-libertà mixxura snin il-ħin tarilhom sfaw nessin eternità. Hobsa u sikkina, konserva u mustardina, jittieku tan sakrana, miktuvin fi xorb u l-lana labu l-flus. Fuq min ser jgħix min ser imut. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.